Kawża tal-pandemija tal-COVID-19 l-ekonomija tad-dinja ħadet daqqa kbira u fl-aħħar xhur kienu ħafna dawk li spiċċaw mingħajr xogħol jew bsigħat imnaqsa. Diversi gvernijiet madwar id-dinja servew ta' għajnuna l-kumpaniji u l-ħaddiema biex dawn setgħu jkomplu jaqilgħu lejxin tagħhom. Issa li l-pandemija ilha fostna l diversi xhur u ħadd għadu ma jaf kemm se ddum, numru ta' gvernijiet qed iħabbru miżuri ġodda u pjanijiet biex ikomplu jgħinu lin-negozju u l-ħaddiema għal tul ta' żmien. Fix-xhur li għaddew, il-Gvern Malti nieda miżura ta' wage supplement li minkejja li ma bbenefikax minnha kulħadd kienet estiża sal-aħħar tas-sajf u issa l-numri tal-coronavirus huma qar milli kienu meta dan il-wage supplement beda u għalhekk wieħed jistenna li l-ekonomija terġa' tiġi affettwata. Staqsejna lill-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri jekk hemmx pjan biex din l-għajnuna tkun estiża wara Settembru meta n-numri jidhru li se jkomplu jiżdiedu b'rata allarmanti. Sitwazzjoni tal-wage supplement mhijiex marbuta mal-każijiet per se, marbuta mal-attività ekonomika. Staqsejna wkoll il-Ministru jekk kienx hemm aġġornamenti dwar is-sitwazzjoni tal-vouchers tal-Gvern li tqassmu fl-aħħar ġimgħat. Tqassmu s'issa diġà minn 90% li waslu għand in-nies, il-rispons li għandna wieħed pożittiv immens. Silvio Xkembri ħabbar li fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jkun qed jagħti d-dettalji dwar kemm intużaw minn dawn il-vouchers u fejn intefqu.